Kumpanija lokali tal-Barbiera għamlet donazzjoni ta' maskri lill forzi Armati ta' Malta u Transport Malta. Dan sabiex aktar ma jgħaddi żmien dawk li jkunu fuq quddiem ta' din il-ġlieda kontra l-għadu inviżibbli li hija din l-imxija dejjem ikunu aktar protetti. One News tkellem ma' Norbert Falzon, id-direttur tal-kumpanija lokali li flimkien ma' wħud mill-impjegati tiegħu kien qed iħodd il-maskri minn ġol karozza sabiex itihom lill-uffiċjali tal-Forzi Armati ta' Malta. Ġejna b'din l-inizjattiva li nagħtu donation lill-Forzi Armati ta' Malta u anke l-Transport Malta għaliex daw baqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħhom. Falzon spjega li din l-inizjattiva kienet possibbli wkoll għall-kumpanija Sullivan Maritime li għenet fl-importazzjoni ta' daw il-maskri. Aħna importajna maskri mill-Italja mhux biex inbijawhom imma biex nagħtuhom bħala donation biex nuru s-solidarjetà tagħna ma' dawn l-entitajiet.